Il-Prim Ministru mexxej Laburista Roberta Bela nieda proċess ta' konsultazzjoni pubblika bis-sem ta' tfal, NGOs u l-pubbliku biex ikun determinat kif l-aħjar li White Rocks jinbidel fl-aqwa park possibbli inkluż il-binijiet mitluqa ta' żmien l-Ingliżi. Dr. Bela ħabbar dan matul diskussjoni dwar il-budget 2026 bil-Prim Ministru jgħid li kemm il-park tal-White Rocks u anke dak li se jsir fuq Manuel Island flimkien jiġu daqs il-Belt Valletta. Għal iż-żewġ proġetti se jsiru flimkien u dwar Manuel Island għal li għaddej eżerċizzju tekniku biex tintemm il-konċessjoni. Fil-waqt li fuq il-White Rocks għaddejjin taħdidiet mas sovratendenza tal-wirt kulturali biex jiġu salvati l-binjiet storiċi. Fakar li pjani passati kienu jaraw li ħafna minn art verġini fiż-żona tal-White Rocks tinbena kif qal li hekk ukoll kellu jiġri f'Manuel Island. Huwa qal li wieħed mill-legati li jrid iħalli bħala Prim Ministru hija r-riġenerazzjoni tal-Port tal-Marsa li qal li qed jikbi għall-investiment. Fakkar kif il-Gvern qabbad lill-kumpanija Chapman Taylor li qal li waslet fi stadju avvanzat fit-tfassil ta' master plan għaż-żona. Kompla jgħid li anke hawn la darba l-pjanijiet jitilgħu għad-diskussjoni fil-Kabinett dawn imorru għal konsultazzjoni pubblika. Waqt id-diskussjoni li matula pparteċipaw numru ta' persuni minn oqsma differenti tal-ħajja, Dr. Bela qal li l-Gvern jemmen li l-familja hija s-sinsla tas-soċjetà u qal li huwa għalhekk li l-budget qed jinvesti għal familja aktar soda u se jqassam ma' 9.3 biljun euro f'ġid foqsma varji tas-soċjetà. Fakkar li bil-miżura ta' tuħ ta' taxxa familja b'żewġ tfal fejn il-koppja taqla sa' 60,000 euro mhux se tibqa' tħallas taxxa u din il-miżura se tibqa' fis-seħħ għal 25 sena. U qal li dan il-qtuħ jiġi wara ieħor ta' 140 miljun euro mħabbra fil-budget tas-sena l-oħra. Elenka miżuri oħrajn bħal 100 miljun euro żieda fil-pensjonijiet u 175 miljun euro oħra fuq sussidji ta' kontijiet tad-dawl. Dr. Bela qal li l-pajjiż qed joħloq karriri ta' kwalità f'niċeġ ekonomiċi ġodda u fejn qabel il-kompetizzjoni kien fuq il-prezz il huwa fuq il-kwalità u l-ħila tal-ħaddiem. Huwa qal li l-inċentivi fiskali għal kumpaniji huma importanti, però tant ieħor huma importanti il-ħiliet tal-ħaddiema. Temm jgħid li l-Gvern qed jara li sal-aħħar tas-sena joħroġ tender għal sptar ta' 300 sodda f'San Vincenz de Paul frott investiment multimiljonarju. Sostna l dan l-isptar il-Gvern se jkun qed isaħħaħ l-infrastruttura bl-estensjoni tad-Dipartiment tal-Emerġenza u l-isptar tas-saħħa mentali bis-Swit Mater Dei fil-waqt li qed isiru numru ta' ftehimiet bejn il-Gvern u l-isptarijiet privati sabiex tonqos il-lista ta' stennija.